Il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela qal li kienet deċiżjoni konxja u maħsuba li fost il-miżuri li jiġu introdotti fl-ewwel mitjum ta' din il-leġislatura ikun hemm il-proġett pilota ta' lezzjonijiet tal-awm. Waqt żjara fil-pixxina tal-kumpless sportiv tal-Kottonera, il-Prim Ministru ltaqa' u tkellem mal-coaches u l-amministraturi tal-iskejjel tal-awm li joffru taħriġ lit-tfal, fejn spjega li l-aċċess b'xejn għall-lezzjonijiet tal-awm se jissarraf ħafna ġid. Sabiex minn eta żgħira t-tfal jidraw stil ta' ħajja sana b'valuri, disċiplina u aktar indipendenza. Il-Prim Ministru qal li l-isport se jibqa' fuq nett tal-aġenda tal-ħidma tal-Gvern kif jassigura aktar titjib fil-benessere tal-Maltin u l-Awċin. U żied jgħid li wara l-proġett pilota fil-Kottonera dawn il-lezzjonijiet se jkunu qed jinfirxu f'lokalitajiet oħra. L-isport huwa dak illi jrawwem l-itfal tagħna b'valuri b'saħħithom, b'dixxiplina illi jsaħħaħ l-indipendenza tagħhom u għalhekk illi l-isport b'mod ġenerali l-awm ewlieni wkoll iridu jibqgħu fuq nett tal-prijoritajiet tal-aġenda ta' ħidma tal-Gvern immexxi minni. Waqt din iż-żjara l-Prim Ministru ltaqa' wkoll ma' laqda volontarja Just Keep Swimming immexxija mill-allima li hija Nxwira Pungaro u li toffri lezzjonijiet speċjalizzati għal tfal b'diżabilità. Hija qalet li b'dawn il-lezzjonijiet it-tfal irabbu iktar konfidenza fihom infushom għax iħossuhom siguri. Spjegat li għat-tfal b'diżabilità dawn il-lezzjonijiet jikkalmawhom u jkunu iktar iffukati wara, tant li qed tantiċipa li dan il-programm se jkun ta' benefiċċju kbira lihom minħabba li se ssir waqt il-ħin tal-iskola. Minħabba li jkunu persuni b'disabilità wkoll ħafna drabi għandha benefiċċji oħrajn li eżempju tikkalmhom, eżempju l-parents jgħidu li wara ikollhom concentration aħjar, ġifieri kif qed naħseb li din l-iskema ħa taħdem fil-ħin tal-iskola, jista' jkun li naraw benefiċċji ultra minn ġast li jitalmu jowmu. Jista' jkun li l-iskola forsi anke jmorru aħjar għax ikunu iktar kalmi ukoll u ovvjament jistgħu jkomplu l-ġurnata tal-iskola aħjar.